Il-bun araħmar tal-palm bl-Ingliż Red Palm Weevil jikkawża ħsara kbira l-siġar tal-palm f'diversi pajjiżi madwar id-dinja. Oriġina fl-Asja tropikali, inxteret fl-Afrika, fl-Ewropa u l-Mediterran, instaf Malta fl-2007, għawdex fl-2012, kemuna fl-2013. Twil bejn 5 cm, għandu ġwienaħ b'saħħithom u jtir distanzi sa madwar kilometru mingħajr waqfin biex infesta aktar palm. Il-bumunqar femminili tbid bejn 200 u 300 bajda fuq ir-rimja l-ġdida fil-qalba tal-palma. Fil-bażi ta' friħaj li qegħdin jikbru jew fuq xi ferita miftuħa fil-palma. Il-larva jawru u jieklu mit-sokk prinċipali u jikkawżaw il-mewt tal-palma. Fl-istadju ta' pupation, il-larva tħalli s-siġra u tifforma fostqa kukun magħmula minn fibri ta' palm nixef fuq fdalijiet ta' weraq li jkun inġabar fil-bażi tas-siġra. Il-ċiklu totali tal-ħajja jieħu bejn 7 sa 10 ġimgħat.